It-tfal ta' bejn l-4 u l-10 snin li jirreġistraw għal tal-linja kart bejn Ġunju u Lulju il-flus ta' reġistrazzjoni ħajmorru għal tfal li fost oħrajn għandhom l-awtiżmu, dan permezz ta' kollaborazzjoni bejn Malta Public Transport u l-Malta Trust Foundation. Il-President tal-Malta Trust Foundation, il-President Emeritu Mary Louise Colejro Preka, qalet kif din hija ċelebrazzjoni ta' ġenerożità ma' dawn it-tfal fil-bżonn. Hija qalet kif din l-inizjattiva hija waħda sabiħa, hekk kif it-tfal se jkunu qed jgħinu lit-tfal stess. Dak il-flus se jmorru propju biex jinxtraw devices għal tfal li ma jarawx u allura għandhom bżonn l-aċċess ta' devices teknoloġiċi għall-informazzjoni ħajkomplu jimxu fl-istudji tagħhom. U wkoll għal tfal li ma jitkellmux fuq l-ispettru tal-awtiżmu biex ikunu jistgħu jikkomunikaw. Il-General Manager tal-Malta Public Transport, Konrad Pule, qal kif il-kumpanija għandha responsabilità sabiex tagħmel differenza fil-ħajja tan-nies. It-tfal kollha jirreġistraw għat-tal-linja kard minn issa sal-aħħar ta' Lulju dawk il-flus li jinġabru mill-reġistrazzjoni jmur direttament għand il-Malta Trust Foundation biex jintużaw għal din l-inizjattiva. U barra minn hekk ovvjament it-tfal jibbenefikaw mill-tariffi ridotti fuq trasport pubbliku, fuq il-fast ferry, eċċetera. Preżenti għal din il-konferenza l-aħbarijiet kien hemm il-Ministru għat-Trasport Ian Borg li kellu appell lill-ġenituri. Qed inħeġġu l-ġenituri biex ikollhom benefiċċju dirett tal-linja kard imma anke biex jgħinu din il-kawża jirreġistraw matul dawn ix-xarejn dan ix-xahar u x-xahar li ġej ħalli jkunu qegħdin jgħinu doppjament.